Il-vot finali tal-Parlament Malti favur il-liġi tad-divorzju jiddomina l-istejjer ewlenin tal-aħbarijiet internazzjonali. Fosthom tal-Aġenziji tal-Aħbarijiet tal-BBC, l-AFP, RTT, Newsday u San Francisco Chronicle. Dawn iddeskrivew il-votazzjoni ta' 52 membru parlamentari favur li tiddaħħal il-liġi tad-divorzju f'pajjiżna bħala mument storiku. Diversi siti online jagħmlu referenza għal fatt li l-Prim Ministru Lorenz Gonzi kien fost il-11 membru parlamentari li vvutaw kontra li tiddaħħal il-liġi tad-divorzju u dan minkejja l-vot tal-maġġoranza fir-referendum favur id-dħul tad-divorzju f'pajjiżna. Kienu 5 membri parlamentari li astjenew. L-Aġenziji tal-Aħbarijiet Internazzjonali rreferew għal fatt li sissa pajjiżna kien l-uniku wieħed mill-istati membri tal-Unjoni Ewropea li ma kellux il-liġi tad-divorzju. Il-vot kontra tal-Prim Ministru wara li ntlaħaq qbil fuq diversi emendi miż-żewġ naħat tal-Kamra kien deskritt bħala wieħed li sfiduċja d-deċiżjoni demokratika tal-poplu f'referendum li talabu stess. Fosthom il-Partit Laburista li qal li l-pożizzjoni ta' Lorenz Gonzi hija demokratikament inspjegabbli u li waslet biex kompla kisser lil partit tiegħu f'azzjonijiet differenti. Sa dan it-tant f'konferenza f'Kastilja l-Prim Ministru rrifjuta li jwieġeb mistoqsijiet dwar il-vot tiegħu kontra d-divorzju u qal lill ġurnalisti biex ikunu aktar kreattivi fil-mistoqsijiet tagħhom.